Il-qorti tal-Maġistrat illiberat lil Christian Borg minn akkużi ta' ġurament falz wara li l-prosekuzzjoni naqset li tippreżenta traskrizzjoni tax-xhieda. Fid-deċiżjoni tagħha l-qorti qalet li l-prosekuzzjoni ma kinitx issodisfatt l-oneru tal-prova meħtieġa. Fi kliem sempliċi dan kien nuqqas serju min-naħa tal-Korp tal-Pulizija. Borg, li huwa persuna qrib ferm tal-Prim Ministru Robert Sabela, kien ġie mixri li ta' xhieda falsa u li ħa ġurament falz f'kawża ċivili quddiem il-Maġistrat Gabriella Vella f'Jannar tal-2021. Madankollu fil-waqt li l-prosekuzzjoni resqet affidavit mingħand uffiċjal tal-Pulizija, kopja tat-tigriet tal-qorti fejn tal-bitazzjoni kontra Borg u dokument li jikkonferma l-indirizz tiegħu. Il-Pulizija naqset li tippreżenta traskrizzjoni kruċjali tal-qorti li tagħti d-dettalji dwar l-allegata xhieda falsa tiegħu. Il-qorti żiedet tgħid li wara li rrevedit il-provi u semet ix-xhieda, kien ċar li l-allegazzjonijiet ma ġewx ippruvati skont l-istandards legali meħtieġ. Christian Borg qed jaffaċċja wkoll akkużi separati ma' frodi tal-VAT u ħasil tal-flus. L-investigaturi allegaw li froda miljuni permezz ta' fatturi minfuħa jew fabbrikati. Borg huwa wkoll figura ċentrali f'deals ta' proprjetà suspettużi li jinvolvu lill-Prim Ministru Robert Sabela. Dwar dan il-każ l-Aqda Repubblika insistiet li dan il-każ juri biċ-ċar kif hemm ftehim bejn il-prosekuzzjoni u d-difiża sabiex il-każijiet kontra l-ħbieb kriminali ta' Robert Sabela jispiċċaw jaqgħu. U s-silenzju min-naħa tal-Avukat Ġenerali u l-Kummissarju tal-Pulizija juri li dan ma kien żball, iżda konferma tal-korruzzjoni tagħhom.